L-inċentiv tal-in-work benefit hija waħda mill-miżuri li tħabbret fil-budget immirata għal familji bidħul baxx u ġenituri li jrabbu lil uliedhom waħedhom. Il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia qal li mill-in-work benefit se jibbenefikaw il-familji fejn iż-żewġ ġenituri ikunu qed jaħdmu u għandhom dħul konġunt fis-sena ta' bejn 10,000 euro u 20,400 euro. Koppja illi taħdem u jkollha tfal bħalma spjegajt tkun intitolata sa massimu ta' 1,000 euro kull tifel u tifla jekk huma ikunu taħt 23 sena u apparti iċ-Children's Allowance. Il-benefiċċju tal-in-work benefit se jingħata wkoll il-ġenituri li jaħdmu imma li qegħdin irabbu lil uliedhom waħedhom u għandhom dħul fis-sena ta' bejn 6,600 euro u 15,000 euro. Għal dik il-persuna li hija weħeda u għandha tfal taħt 23 sena tista' tkun qed iddaħħal sa massimu ta' 1,200 euro. Għaldaqstant mit-2 ta' Marzu jiftħu l-applikazzjonijiet għal min huwa intitolat li jibbenefika mill-in-work benefit. L-applikazzjonijiet jistgħu jinġabru mill-uffiċċji distrettwali f'Malta u Għawdex. Mill-informazzjoni mogħtija se tinħadem ir-rata proviżorja tal-benefiċċju li se jkun qed jitħallas fuq perjodu ta' 4 xhur. L-inċentiv tal-in-work benefit huwa parti minn sensiela ta' inċentivi li daħħal il-Gvern flimkien ma' Childcare B'xejn u l-Breakfast Clubs immirati sabiex jgħinu lill ġenituri joħorġu fid-dinja tax-xogħol.